Għall-ewwel darba Malta ġiet mistiedna biex tkun parti mill-laqa Arajolos f'Wetwerk fil-Ġermanja. Din hija l-ewwel darba li Malta ġiet mistiedna biex tieħu sehem f'din il-laqa għolja minħabba l-importanza li għandha fin-nofsinhar tal-Ewropa. Malta kienet mistiedna wara l-ħidma diplomatika li għamlet il-President Mary-Louise Colleiro Preca mal-President tal-Ġermanja Joachim Gauck li ma' relazzjoni diplomatika saħħet wara żjara statali tal-President Ġermaniż f'Malta f'April li għadda. Waqt din l-ewwel sessjoni, il-President Colleiro Preca saħħet fuq il-bżonn li l-pajjiżi jisimgħu tassew dak li qed jgħidu n-nies fġieħ il-ġustizzja soċjali favur l-avvanz tagħhom biex ħadd ma jaqa' lura. Waqt din il-laqgħa l-Presidenti Ewropej fosthom il-President Taljan, Awstrijak, Pollak u tal-Bulgarija il-koll semmew dak li għaddej bħalissa fl-Ewropa fejn immigranti qed jippruvaw isibu futur aħjar fl-Ewropa. Nħallu hemmhekk iż-żjara tal-President fil-Ġermanja mmorru issa l-aħbarijiet mill-qorti infatti